Reazzjoni ferm pożittiva mill-istudenti universitarji Għawdxin għal proposti li neda l-Partit Nazzjonalista għall-Għawdex. Proposti li l-an tagħhom hu sabiex l-aċċess bejn Malta u Għawdex ma jibqa' sfida ta' kuljum għal ħajja tal-Għawdxin. Owen Tewma, l-President tal-Grupp Universitarji Għawdxin, sostna li l-GUG dejjem kien favur l-aċċessibilità aħjar bejn iż-żewġ gżejjer u jinsab sodisfatt ħafna bil-proposta ta' tkabbir tal-port tal-Imġar li bla dubju ser tiffaċilita ħajjet l-istudenti Għawdxin. Kien hemm din il-ġimgħa li jitkabbar il-port tal-Imġar biex ilaħħaq mal-passiġġieri żgur li se tibbenefika fil-pożittiv għall-istudenti Għawdxin. L-aċċessibilità għall-GUG dejjem tkellimna fuqha u aktar ma jsiru affarijiet biex jaffaċilitaw il-ħajja tal-istudenti Għawdxin dejjem ikun aħjar. Proposta oħra li ħareġ biha l-Partit Nazzjonalista biex jiġi introdott is-servizz tal-ajru bejn Malta u Għawdex ser tħalli impatt tajjeb fuq ħajjet l-istudent li ta' kuljum irid jivvjaġġa bejn Malta u Għawdex. Bis-servizz tal-ajru żgur li se jonqos il-ħin it-traġitt bejn iż-żewġ gżejjer fejn tista' tasal fil-gżira fejn inti tkun qiegħed tagħmel l-istudju tiegħek fiqsar ħin possibbli. Ġifieri dak huwa żgur xi ħaġa pożittiva għall-istudenti Għawdxin fejn anke jista' tasal fi żmien qasir u anke tasal ukoll mingħajr problemi ta' xejn. Ġifieri s-servizz tal-ajru żgur hija xi ħaġa pożittiva ħafna għall-istudenti Għawdxin. U dejjem għandek l-option li mhux dejjem tuża il-ferry, għandek l-option ukoll li tuża s-servizz tal-ajru. It-tnejn li għadda waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Partit Nazzjonalista nneda 5 proposti li jippromovu l-bilanċ neċessarju bejn aċċessibilità eċċellenti u miżuri li huma sostenibbli u responsabbli. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jixprunaw l-ekonomija Għawdxija billi jitkabbar il-port tal-Imġar biex dan ilaħħaq mal-bżonnijiet tal-passiġġieri. Il-pjan tal-port irid jinkludi wkoll aktar spazju għal parkeġġ u tkabbir tal-port iwassal ukoll sabiex cruise liners ikunu jistgħu jitrakkaw. Ġi propostu kol żewġ vapuri ġodda oħra, wieħed tal-passiġġieri u wieħed iddedikat għall-merkanzija u bekk jiġi introdott servizz tal-merkanzija lejn il-port il-kbir. Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jinsisti li jsiru l-istudji kollha neċessarji dwar il-mina bejn Malta u Għawdex, kif ukoll konsultazzjoni mal-poplu Għawdxi permezz ta' referendum dwar il-mina wara li jiġu pubblikati l-istudji u ssir konsultazzjoni wiesa'. Dawn il-proposti ġew preżentati mill-kelliem mal-Għawdex Chris Sajt, mid-deputat Joe Ellis u mill-kandidata l-elezzjoni ġenerali Alex Borch.